Ftit iktar minn wieħed minn kull 5 passiġġieri li għaddew mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fix-xahar ta' Lulju vjaġġaw minn jew lejn l-Italja. Dan jirriżulta minn statistika miġbura mill-Mitjar Malti. Is-suq Taljan qabeż lil dak Ingliż fil-popolarità għall-ewwel darba minn frar, hekk kif kien hemm żieda fil-postijiet disponibbli fuq diversi rotot għax-xhur tas-sajf. Il-Polonja baqgħet l-aktar suq fil-lvant tal-Ewropa b'netwerk ta' titjiriet b'saħħtu ma' Malta, bin-numru ta' passiġġieri li vjaġġaw minnu lejn dan is-suq jiżdied bi kważi 50% f'Lulju. Is-suq Ġermaniż u dak Franċiż ikklassifikaw fir-4 u l-5 post rispettivament. Bis-suq tal-ewwel jirreġistra tnaqqis marġinali fit-traffiku tal-passiġġieri u dak tal-aħħar jirreġistra tnaqqis ta' 5.1%. Din kienet l-ewwel darba dan is-sajf lil Ġermanja u Franza ma kisbux riżultati pożittivi primarjament minħabba numru ta' titjiriet operati bi frekwenza imnaqsa lejn dawn iż-żewġ tiswieq. Sa dan it-tant is-seat load factor ta' Lulju laħaq aktar minn 87% li jindika utilizzazzjoni għolja tal-postijiet disponibbli fuq it-titjiriet minkejja żieda ta' 17.4% fl-istess postijiet. Dan it-tkabbir kien primarjament riżultat ta' żieda fil-movimenti tal-ajruplani bil-Gżejjer Maltin jibbenefikaw minn medja ta' 108 titjiriet kuljum matul ix-xahar tas-sajf.